Heritage Malta kull ma jmura tkompli tikteb aktar kapitli ta' suċċess b'risq l-istorja kulturali rikka ta' pajjiżna. Dan kollu qed jgħin sabiex ikollna aktar reżiljenza, tkabbiru apprezzament tat-teżori tal-imoddi tagħna. B'hekk ikompli jkun żgurat li l-istejjer u s-sinifikat ta' dawn it-tempji u l-mużewijiet li pajjiżna huwa moni bihom ikunu magħrufa u apprezzati b'mod wiesa' kemm il-Maltin kif ukoll mal-barranin. Permezz tal-ħidma holistika li Heritage Malta tagħmel f'dan il-qasam, fl-ewwel nofs ta' din is-sena siti kulturali u storiċi f'pajjiżna kellhom żieda sinifikanti fin-numru ta' viżitaturi. Aktar minn 816,000 viżitatur ħallsu biex iżuru s-siti ta' pajjiżna, żieda ta' kważi 5% meta mqabbla mas-sena ta' qabel il-pandemija. Il-Forti Santermu spikka bżieda ta' kważi id-doppju tal-viżitaturi. Il-Palazz tal-Inkwiżitur fil-Birgu ra żieda ta' aktar minn 21% fil-viżitaturi. It-tempji preistoriċi fost l-eqdem strutturi fid-dinja jibqgħu jaffaxxinaw l-immaġinazzjoni tal-viżitaturi. It-tempji fl-Imnajdra raw żieda ta' 15% fil-viżitaturi, filwaqt li dawk f'Ħaġar-Qim gawdew żieda ta' aktar minn 10%. Il-Mużew Nazzjonali tal-Arti, il-Muża, esperjenza żieda eċċezzjonali ta' 171.55% fil-viżitaturi li juri s-suċċess tal-isforzi strateġiċi biex l-arti issir aktar aċċessibbli u attrajenti għal pubbliku. L-Armerija tal-Palazz u l-Palazz tal-Gran Mastru raw żieda ta' kważi 30% fil-viżitaturi. Il-katakombi ta' San Pawl fir-Rabat kellhom żieda ta' aktar minn 37% ta' dawk li żaruh. Dan il-post ta' tfin fi żmien il-Kristjaneżmu bikri ikompli jikkonferma l-importanza tiegħu bħala sit kulturali u storiku. Il-Ministru Owen Bonnici tkellem magħna dwar is-sinifikat ta' din iż-żieda fin-numru ta' nies li żaru dawn is-siti. Il-fatt li għandek tant żieda ta' nies li iħallsu biex imorru jaraw dak li għamilna Maltin hija aħbar pożittiva ħafna. Aħbar pożittiva wkoll għal fatt illi rajna żieda fuq ir-record year tal-2019 fejn qed naraw tkabbir fl-ammont ta' viżitaturi ta' 5%. U għandek siti mbagħad illi splodew fil-popolarità fosthom Santermu, fosthom il-Palazz tal-Inkwiżitur u postijiet oħrajn bħat-tempji megalitiċi illi huma il-ġojjel u għal-qalbna ħafna. U dan juri kemm il-Gvern sejjer tajjeb fil-ħidma li qed jagħmel biex jattira iktar u iktar nies li jiġu f'pajjiżna biex igawdu wkoll il-wirt storiku stupend li għandna f'Malta. Il-Ministru Bonnici stqar magħna li triq il-qudiem f'dan is-settur hija waħda mill-isbaħ. Dan is-suċċess ma jsirx f'kombinazzjoni, jsir għax ikun hemm pjan iffukat ta' b'mod ċar fejn irridu naslu. L-ewwel nett investejna ħafna biex inkabbru l-attrazzjonijiet fis-siti storiċi ta' pajjiżna. Rajna li s-siti tagħna jkunu attrezzati aħjar b'affarijiet isbaħ b'artefatti mill-isbaħ sabiex min jiġi jara dawn l-artefatti jieħu miegħu esperjenza mill-isbaħ. Però l-iktar importanti huwa li bqajna ninvestu fir-riżorsa umana u kemm jinkburi bil-kuraturi, bil-ħaddiema kollha bit-tmexxija ta' Heritage Malta illi hija tmexxija friska, vibranti, ħaddiema preparati immens li żgur jagħtu esperjenza mill-isbaħ lill-viżitaturi kollha li jmorru fis-siti ta' Heritage Malta.